L-uffiċċju tal-Prim Ministru qal li bil-maqlub ta' dikjarazzjoni mill-Partit Nazzjonalista kien diġà kkummenta u wieġeb b'mod kategoriku il-mistoqsijiet tal-ġurnalist qabel ħareġ ir-rapport fit-Times dwar allegati abbuż minn fondi pubbliċi. Bit-tweġiba għal stqarrija mill-Partit Nazzjonalista li skontu l-Prim Ministru ma lissins kelma dwar l-istess storja fil-medja, l-uffiċċju tal-Prim Ministru qal li l-Oppożizzjoni lanqas kapaċi tirrikonoxxi l-fatti u għandha tieqaf tibbaża stqarrijiet fuq dak li taf li mhux minnu. Il-Partit Nazzjonalista li fi kważi xahar sħiħ baqa' ma lissinx kelma dwar l-inċident fil-gażin tiegħu fil-Ħamrun fejn persuna ndarbet serjament waqt li Bernard Grech ma tħallihx jirfes l-adba, fl-istqarrija tiegħu ironikament staqsa kif wara 48 siegħa li ħarġet l-aħbar fit-Times, Robert qabela ma der imkien. Minkejja dan, l-uffiċċju tal-Prim Ministru kien ċar kristall li meta kien hemm allegat każ ta' abbużi simili kien saħansitra l-istess uffiċċju li rrapporta minnu fih lill-Pulizija u jirriżulta li din bdiet bl-investigazzjonijiet tagħha. Fil-fatt, l-uffiċċju tal-Prim Ministru għalli għall-korrettezza qed jippubblika tweġiba li ngħatat lil ġurnalist li tajt kif is-Segretarju Permanenti mid-Diviżjoni People and Standards irrapporta lill-Pulizija. L-uffiċċju tal-Prim Ministru temm jgħid li jekk trid tibda tkun kredibbli, l-Oppożizzjoni għandha tal-inqas tirrikonoxxi l-fatti meta titkellem u tieqaf tibbaża stqarrijiet fuq dak li taf li mhux minnu.